Li Malta tkun waħda mill-aqwa pajjiżi fis-settur tal-komunikazzjoni kienet waħda mill-wedid tal-Partit Laburista fil-manifest elettorali u għalhekk għaddejja ħidma biex Malta tkun Wi-Fi state u li ċ-ċittadini kollha jkollhom aċċess għall-internet. Għal dan il-għan l-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni diġà għandha 250 hotspot tal-internet. Stqar dan il-Ministru għat-Tkabbir Ekonomiku u Kompetittività, is-settur marittimu u s-servizzi waqt li kienet jindirizza il-5 sessjoni ta' gvern li jisma'. U l-awtorità għandha il-mandat li tkompli żżid il-firxa ta' dawn il-hotspots u s-saħħaħ il-kwalità tas-servizz. Il-mira hi li dawn jitilgħu għal 300 hotspots sal-aħħar ta' din is-sena. Rigward is-servizz tal-4G, il-Ministru Malija qal li aktar tard kumpaniji oħra se jkunu qed joffru dan is-servizz fejn s'issa Malta qiegħda minn tal-ewwel f'servizzi effiċjenti tal-broadband. Skont id-Digital Agenda Scoreboard ippubblikata mill-Unjoni Ewropea, Malta qiegħda minn ta' quddiem nett fl-Ewropa fejn tidħol id-disponibilità għal servizzi broadband ta' veloċità il fuq minn 30 megabits per second. Huwa spjega kif dan il-Ministeru li qed imexxi huwa mutur tal-ekonomija, dan għaliex jaqqat il-komponenti kollha li jagħtu spinta biex setturi tant importanti f'pajjiżna ikunu jistgħu jimxu l qudiem. Il-Ministru Malija saħaq l-importanza tas-settur tal-gaming qed iħalli l-ġid il dan il-pajjiż fosthom 5,000 impjieg u li qed jiġġenera 640 miljun fis-sena.